كونفرنس اللون في الثلاث سيسيوني هتتكلمنا ونطالبوا بش المولاي يقول يكلمنا من فما الدياكنا ماري شيري اتوا تشابتشيبا. هللويا. Mela. Nirringrazzjaw il-mulej bħal dejjem għadna kemm kilna żewġ ikliet li verament tista' tgħid diġà mlewna tilja narżu minn hemm vera, nirringrazzjaw l-Alla. L-ewwel nett nirringrazzjaw il-mulej u nagħtu gratt il-ħajr għall-missier għall-liben Sidna Ġesu Kristu li permezz tiegħu biss nistgħu ngawdu dal-affarijiet u anke l-Aziz Spiritu Santu li mingħajru ma nistgħu nagħmlu xejn. Għax hawn fuq ikun vojt li kieku ma jidħolx l-Ispiritu Santu għalina, vera? Allura nafu li kull ħaġa, kull kelma, kull pritka effettiva ssir propju bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. U aħna nitolbu għall-qawwa tal-Ispiritu Santu issa stess biex tinżel fuqna mulej qaddiż. Grazzi li inti qiegħed hawn diġà. Nonoraw din il-preżenza tiegħek biex inti tkompli taħdem fuq kull wieħed u waħda minna mulej biex dak li inti għandek ħatkompli tagħmel isir u jseħħ kollu għall-glorja tiegħek. Nirringrazzjaw l-Alla għall-pastors tagħna għal din il-Knisja li ma nistgħu qatt nkunu grati vera għalli kelli niġu mitmuwa u ġew u għal kull wieħed u waħda minnkom li qegħdin hawn u li qegħdin issegwuna ħalli nkomplu nieħdu pjaċir flimkien u nikbru flimkien. Mela, ħanibdew b'Salm 146. Ejja mmorru Psalm 146 ħankomplu għaddejjin bil-qawwa tal-kelma talla. Psalm 146 li għad li f'din il-translation bil-Malti hawnhekk hija tama falla waħdu. Bl-Ingliż insibuha the happiness of those whose help is in the Lord. Iġifieri din il-kelma tama tinkorpra ferħ, expectation. Ġifieri aħna din hija konferenza tal-fidi imma ħanaraw illum it-tama fiex tidħol fil-fidi għax mhumiex l-istess. They are both needed, they are linked, imma waħda ma tistax tmur mingħajr l-oħra. Mela ħanibdew bil-kelma talla. Faħħar ruħ tiegħi il-mulej, ħalleluja, infaħħar il-mulej tul ħajti kollha. Nanni lill-Alla tiegħi kemm indum ħaj. La tittamawx fil-kbarat u jarralu min jittama fihom vera, għax il-bniedem ma jsalvakomx. Malli toħroġ ruħu lejn l-art jerġa' jmur. Jintemmu dakinhar ħsibijietu. Qatt iddiżappuntakom xi bniedem? Ħafna naħseb, imma Alla ma jiddiżappuntaniex aħwa. Ħanaraw, ħankomplu, naraw. Ħini blessed, imbirek, min falla ta' Ġakob isib l-għajnuna tiegħu. Min għandu tama fil-mulej Alla tiegħu li għamel is-sema u l-art u l-baħar u kull ma jinsab fihom. U li jżomm kelmtu għal dejjem. U dik hija l-ankra tagħna aħwa li hu jżomm ma' kelmtu, il-bniedem u x'inhu llum jew għada ħajaqa'. Ħajċaqlaq mill-pożizzjoni tiegħu, imma Alla ħajżomm kelmtu għal dejjem. Isimgħu li jagħmel il-ħaq lil maħqurin mal-inġustizzja li saret miegħek ħajamel ħaq. Li jagħti l-ħobs lill-imġewħin. Il-mulej li jeħles lill-imjassrin. Mamma mia, x'jasar x'katina tibda tħoss li għandek. Imma l-mulej jgħidlek jien neħilsek skont din il-kelma. Il-mulej li jiftaħ għajnej l-omja. Grazzi mulej. Sijak tkun fiżika u sijak tkun spiritwali. Alleluja. Il-mulej jerfa l-milwijin, kemm il-darba nħossuna mtaqlin b'dak il-burdens tal-ħajja. Imma
il-mulej drittana u kol anki meta nibdu nħossu dik il-berdin ġejja fuqna, il-mulej jħobb il-ġusti, halleluja, il-mulej ħares il-barrani u li jżomm lill-iltim u lill-armla. Kull kategorija jħossib il-mulej, ma jħalli l-ħadd il-barra, imma li l-ħżina jħarbtilhom triqathom. Grazzi Ġesu li m'għandniex għalfejn noqogħdu ninkwetaw kif ħajitħallas il-ħażin. Għax il-mulej jħossibu, qed jgħidilna ħin jew ieħor inħarbtilhom ħajjithom. Iġifieri anke jekk għal xi żmien narawhom qed jiffjorixxu jew li qed tgħaddi tagħhom b'xi mod u li jseħħ dak li jkunu jixtiequ, imma l-mulej qed jgħidlek sem jaslu ta' għax jien ħanħarbtilhom kollox. Grazzi Ġesu. Il-mulej jisaltana l-dejjem Alla tiegħek Sion minn nisel għal nisel, minn żmien għal żmien jibqa' l-istess il-mulej. Halleluja għal Alla li jista' kollox. Mela bdejt bih dan biex naraw il-qawwa tal-Alla. Nafu kemm hija qawwija, smajna dal-għodu żewġ pritki li minn daw l-aħwa tagħna grazzi għalihom li imlewna bin-nar tal-kelma tal-Alla. U jekk kelli nsaqsi il-kull waħda li għabaw ġew anke min qed jismani, inti għandek fidi. Naħseb kulħadd se jgħidli iva. Sewwa għandna fidi fil-kelma tal-Alla. Imma it-tama fiex tidħol issa. It-tama dik hija dik l-assikurazzjoni, ġifieri ma tfallix għal dak li aħna bil-fidi qed nemmnu. Ġifieri aħna minna kull kelma li qalet hawn ġew u li ħankomplu nisimgħu f'dawn il-jiem min jaf kemm il-kelma tal-Alla weda ħirġa u talim, alright, u nemmnu fih. Imma issa biex narawh iseħħ. Għax ejja ngħiduha kif inhi. Ħafna drabi nemmnu għall-kelma tal-Alla imma u l-mirakli jisiru ta' anke istantanjament għadhom isiru sissa, rajnihom isiru u jibqgħu jsiru meta Alla jiddeċidi li għandhom isiru. Imma ħafna drabi dak li aħna nemmnu fih huwa proċess li narawh isir. Imma bil-fidi li hija differenza mit-tama, il-fidi hija issa. Jekk inti tlabt, irċivejt issa. Imma ma jfissirx li ta' taraħ bil-fors issa. U t-tama hemm sa tidħol għax xa twasslek għal dak li jinti mint issa. Ikunx issa, ikunx ġurnata oħra, ikunx xahar ieħor, ikun 10 snin oħra, imma bil-fidi li hija il-fundament, hija il-pedament li jiena ħanemmen, li nemmint naf li l-Alla wedu li se jsir. Issa iseħħ jew le jiddependi issa mit-triq li jiena ħanaqbad. Sakemm nasal bil-persekuzzjoni u bil-hindrances u bil-challenges li ġib id-demonju kollha, kif jien ħanasal. U kif ħanasal sewwa? Mela, it-tama hija xi ħaġa ta' ferħ. Ħafna drabi fid-dinja it-tama iktar isa xi ħaġa mhix ċerqek ta' dwejja u nittamaw ta' li t-temp sa jkun tajjeb. Nittamaw ta' li ma jaqbadniex l-influenza u nittamaw. Ġifieri iktar donna taqleb għan-negattiv. Mentri fil-kelma tal-Alla, fis-saltna tal-Alla, hija propju din it-tama li ġġib il-fidi tagħna fil-manifestazzjoni. Halleluja. Grazzi Ġesu. Eżempju, ir-ritorn ta' Ġesu fid-dinja. Aħna ċerti minn dan, le? Għax hemm miktub. Ħadd ma jgħid minna, isma' ma nafx ux ġej Ġesu għandi d-dubju. Fim? Le, nafu li ġej Ġesu, imma it-tama tagħna kollha ferħ expectancy li dak li hemm miktub, all right, il-fidi tagħna ġa qiegħda hemm, imma someday we know li Ġesu ġej. Ġifieri u dik ħatwassalna li nibqgħu sħaħ, li no matter what li jiġri kontrina nafu li Ġesu ġej għalina u jeħlisna minn da kollu. Ġifieri dik hija li tagħmel it-tama. Dak kollu li qrajna f'dak is-salm kollu veru, anki jekk aħna ma narawx forsi, imma laqgħet hemm jekk inti taqa' taħt xi kategorija minn dawk, ibqa' ċert li bit-tama fil-kelma
li aħna rajna, all right, bil-fidi tiegħek hemm tgħid ma kemm ħandu ma jista' jkun u tibda taħħal id-dubju għax hekk jidħol id-dubju hemmhekk kissirna dak kollu li tlabna. U ħanaraw bil-kelma ċar ukoll biha din. Ġifieri Ġwanni 14:3 jedinna ħalli nidħlu daqsxejn fil-kelma. Sejjer inħejjilkom fejn toqgħodu qal Ġesu. U meta mmur u nħejjilkom il-post, nerġa' niġi biex noħodkom miegħi biex fejn inkun jien tkunu intom ukoll, alleluja, mela di l-fidi aħna nafdajnieh il-Ġesu b'dan il-kliem u dik li tatina tama li xi darba ħanaslu. Issa, eżempju fin-natural biex forsi iktar narawha prattika. Għandu kassa xi tifel, pereżempju, li missieru jgħidlu u jaf. Għandu d-daddy tiegħu hero, dak it-tifel li ħares li missieru bħala l-hero tiegħu fin-natural sewwa. Jgħidlu għada se nieħdok id-żu, jew sa nieħdok xi toy shop kbir fej inti tista' tagħżel rigal toy li trid inti. Immaġinaw dat-tifel li jaf li missieru kemm il-darba għallu dik il-weda u ħadu, jaf x'jistenna meta missieru joħorġu dak il-lej sakemm jisbaħ, dat-tifel min jaf x'jibda jimmaġina u jistenna dik hija tama li jaf li dak li wedu missieru se sarraf xi ħaġa sabiħa. U hekk aħna rridu nimxu fis-saltna Talla il għaliex anki jekk qed naraw dan kollu, qed naraw affarijiet sbieħ li qed jiġru bħalissa la madwarna f'dal pajjiż u waqqas fid-dinja għax ħlief affarijiet korroħ ma tarax x'in tispa' television u floods u terremoti u maltempati ta' barra minn hawn u mwiet u perversità jiġru ma saqajna tridu ma tridx in tiftaħ it-television. Ġifieri x'taq fiha taqbad tagħti rasek li kieku m'għandekx dit-tama, all right, li dak li qed nemmnu fih, dak li qiegħed il-mulej iwedna, aħna granfajna miegħu għax nafu li xi darba ħaneħħelsu minn dak kollu, halleluja. Mela, glorja lilek Ġesu. Ġifieri happiness meta dat-titlu kien qiegħed The happiness of those whose help is in the Lord, hija f'waqta. Hija kelma f'waqta. Hija deskritta perfettament għal kelma tama. Ġifieri dik ma rridux nħalluha taħrabinna minn ħajjitna, akkost li jibda ġej il-maltemp. Mela affarijiet sbieħ rajna issa. Għal dawk li jemnu. Sewwa, imma nemnu fiex, xi ġifieri. Nemnu ġifieri li ma niġħdux dak li hawn miktub. Sewwa, li temmen ili int ma tiġħadx dak li hemm miktub, naf li qiegħed hemm, u rajtu xekk il-fidi definition li hija konvinzjoni li jiena konvint, li jiena perswas minn da li hemm miktub. Mhux hekk hija l-fidi. Issa. Imma mhix biżejjed għax irrid inkun konvint, perswas, minn xiex. All right, minn dak li hemm miktub. Imma hemm ħanaqaf daqshekk biss? Le. Sewwa, għax ħafna drabi jekk ma narax mal-ewwel se naqaf it-tentazzjoni tad-dubju. All right? U tal-uġieħ u ta' kollox li jista' jqanqal. Mela, ħanaraw punti ta' xiex irridu nipparswedu lil nfusna. Persuasion, ta' ġifieri ħajkollok xi ħaġa li ħad tiġi kontrik. Imma inti se żomm lilek innifsek, ħad tippersisti, perswas. Ġifieri tgħid li xtgħid li jien ħanibqa' nemmen hekk. All right, perswas, konvint minn dak li jien qed nara, minn dak akkost li jien qed nisma', jien ħanibqa' sod. Mela minn xiex. L-ewwel nett li l-fidi l-aħwa hija lifestyle. Hija stil ta' ħajja li mhijiex just jiena nixela switch it on meta niġi bżonn għax jien naf għandi bżonn xi ħaġa, allura filli għaddejja bħajti u ġrat xi ħaġa issa bil-fidi rrid inġib lura dak li jiena tlift, il-job, forsi jien naf xi ħaġa fil-familja, anything, xi ħaġa ġejja kontrik,
U inti tgħid isma' mela issa bil-fidi dirrid inġiba lura, mhix hekk ta' ma taħdimx hekk. You have to struggle biex tagħmel dak l-affarijiet. Meta aħna ngħidu lifestyle hija xi ħaġa li nagħmluha repetitwament, kostantanjament, int qed tgħixha. Forsi għall-ewwel hija ibsa. Imma as we go along, if we persist, tiġi naturali. Hija stil ta' ħajja. U nistgħu nieħdu eżempju ktibt erba' stili ta' ħajja li hekk wieħed ikun qiegħed fihom jinduna jgħid ġifieri hemm ċertu commitment. Fuq kolinkwa stil ta' ħajja, mhix just when I feel it, jew when I want it, le, jekk jien għażilt pereżempju a method of living li di ħaturi l-attitudni tiegħi ta' kif naħseb, ta' kif naġixxi, x'qed nagħmel, qed tiddiskrivi lilek minn inti. Hekk rridu noħdu għal ħajja ta' fidi, min ħares lek qed jgħid illalludi. Dan x'fidi għandu meta jitkellem il-fidi nħossa fih. And they would want dak li inti għandek għax il-fidi hija xi ħaġa sabiħa. Iktar u iktar meta nafu li Alla biha biss tista' toġbu. Għax jekk ma jkollokx lila, għandna miktub Hebrews 11:6 ma tistax toġob lil Alla. Ġifri hemm ir-rewards għal dil ħaġa. Ejja nieħdu a healthy lifestyle pereżempju. Healthy lifestyle. Jiena ddeċidejt li ngħix a healthy lifestyle. Alright. Allora int għażilt x'tiekol, li tagħmel l-eżerċizzi, li tevita l-junk food, mhux hekk. Għandek ċertu prinċipji u ċertu ordni fiha li jekk tittara r-riżultat, timxi magħhom. Ma tistax tgħid jiena rrid healthy lifestyle. U mbagħad b'eżerċizzju ma tiġ taf. Kull ma tiġi quddiem irrid nieklu għax ma minniex kapaċi netle. Mela allura ma qed ngħix healthy lifestyle xejn. I just wish it. Imma bil-wishing ma nġibuhiex. Irridu commitment, consistency. Alright. Ġifieri, u mbagħad x'jiġri? Forsi jinnaf, ħafna djadu l-ekku għax issa Deċembru għadġejn il-party, so issa 10 Aprilu ġej l-Easter, u għax issa sajf il-ġelati. Jekk nibqu sejrinek, ma ħanaraw riżultat qatt. Mela that is no way to live, mhijiex. U mbagħad għandna tip ta' lifestyle oħra, solo lifestyle. Daw għandna nies, alright, li iħobbu l-kumpanija tagħhom infushom. Iħobbu jgħixu waħidhom. Iħobbu jitreviljaw waħidhom, iħobbu joħorġu waħidhom, huwa stil ta' ħajja li lilhom joġobhom, għażluh. U tarhom kostantament jagħmlu dal-affarijiet, it's a free lifestyle wara kollox għax ma tista' tirendi kont il-ħadd, ma jindaħallek ħadd. Sewwa ġifieri it's a lifestyle li pjuttost hija sabiħa sa ċertu punt, però ukoll għandha ċertu regoli u għandha ċertu sagrifiċċji il għaliex jekk int ma tfittax il-ħadd u jekk int ma tċempel il-ħadd. Ukoll jaf jiġi żmien fejn jkollok bżonn l-għajnuna, fejn jkollok bżonn il xi ħadd u tibda tgħid imma kif ħadd ma jċempilli, imma kif ħadd ma nsib. So we have to abide. Ma dik it-tip ta' lifestyle li aħna nażlu, dak kollu bir-rewards u bis-sagrifiċċji li ġib. U hekk hija l-ħajja fil-Kristjaneżmu, hija ħajja li fiha ħafna rewards jekk aħna nimxu eżatt fiha, imma iġġib ukoll magħha is-sagrifiċċji. Ġifieri we have to irdu niżnu. Imma l-għażilta issa you have to abide bar-rules u l-prinċipji tagħha. Għanna per eżempju stil ta' ħajja fil-kampanja. Għandek nis li jħobbu jgħidu isma' jien I love the country style. Ġifieri inti naf tieħu u tiżra li kell tiegħek, il-frott tiegħek, top l-annimali, top l-ambjent. It's a beautiful lifestyle. Għal-kwiet, forsi daqsxejn li tiżolak, forsi daqsxejn kwieta, imma hija xi ħaġa li bħal darb'oħra għażilt. Ħajja fil-belt. Li hija pereżempju ħajja li jinnaf iġib ittik ħafna vantaġġi għandek il-ħwienet, għandek ċertu affarijiet li jżommuk opportunitajiet ta' xogħlijiet. Imma kollha hija lifestyle għażilta. U inti ħatimxi u
taġixxi skont din it-tip ta' lifestyle. Għandek party lifestyle, għandna nies li jgħixu għal parties. Murara fil-weekends, ikunu qegħdin jistennew. Tomorrow never come. Daw it-tip ta' nies tomorrow never come jgħidulek li mhijiex healthy, ġifieri, għax inti ma tistax tgħid tomorrow never come, anzi l-kontrarju rridu naħsbu għal għada sewa, imma it's a lifestyle li huma jażlu jgħixu għalhekk prattikament. Aħdem biex imbagħad gawdi. U jiġri x'jiġri għada ma jinteressanix. It's a lifestyle. Okay? Vegan lifestyle għal dak li jħobbu l-annimali. Vegan. Ġifieri inta żilt li ma tikolx. Qed norikom ġifieri li kollha għandha l-prinċipji u għandha il-ways. Il-Kristjaneżmu għandu il-ħajja ta' fidi. Hija li inti tażel din il-ħajja bil-prinċipji u r-regoli kollha li ġib. U ħafna drabi hemmhekk neħlu. Mhux ma nemnux, nemnu. Imma li ngħaddu wara li nkunu tlabna u dak li qed nistennew, ħafna drabi inneħħilna l-fokus minn fuq dak li aħna rridu naslu għalih. Issa, hija ċ-ċavetta, però hija ċ-ċavetta li tiftinna l-bieb għal dak kollu li għandna bżonn biex nirnexxu, jekk aħna rridu nirnexxu, ħafna jaħsbu li hija lussu l-fidi li inti tgħid isma' jiena ngħix bil-fidi, pa' speċi nażel li ngħix bil-fidi, il-bqija jiġri li jrid. Le, mhijiex dik il-lussu li inti tażel li tgħix bil-fidi, pjuttost hija neċessità għall-Kristjan. Apparti li noġbu l-Alla, imma inti you need it. Jekk tittirnexxi, sewwa ġifieri jekk aħna rridu nikbru, din tinbena u għax tittejxa bit-challenges u bit-trials li konna. Kemm ingergru mit-trials u mit-challenges ħadd ma jieħu pjaċir bihom vera, imma biex nikbru. Bihom il-mod li jekk inti bil-grazzja t'Alla jirnexxilek teleb di. Iċ-challenge li jmiss, forsi tkun naqra iktar qawwija, imma if you remember li Alla kien miegħek u żamm kelmtu fl-ewwel waħda, din it-tieni waħda iktar sa tgħinek biex inti tgħaddi u talibha. U nibqu sejrin hekk bħal meta mmorru l-ġim qed nibnu dak il-muskolu bil-mod din hija il-muskolu tal-fidi. Għalhekk ma tistax tuża biss meta inti tiġi bżonn, inti tgħix kontinwament. Issa, hemmhekk qed naraw il-lifestyle sewwa. Għandna xi ħaġa oħra wkoll irdu nkunu persważi minnha, mela inti tkun persważ, konvint li hija lifestyle, mhux li llum hekk u għada hekk. Għandna li hija għajnej spiritwali, xi ġifieri, li hi dejjem tħares lej it-tmiem. Fimt? Jekk int għaddej minn xi ħaġa, jien naf forsi jien xi marda jew jien xi inkwiet ieħor fil-familja, nuqqas ta' ġob, nuqqas stress dal-affarijiet. U taf x'allawiet dak hija t-tmiem tas-sitwazzjoni tiegħek, mela il-fidi tħares lejn x'Alla qal fuq is-sitwazzjoni tiegħek. Mhux minn fejn bdejt, bit-challenge li bdejt biha, x'qettet id-dinja, x'tgħid dik, x'tgħid l-oħra x'għaddit dik, għax l-esperjenza ta' dak hekk kienet u għax hekk ħanaddi minn hekk mela. Le, mhix hekk. Inti rridu naqbdu x'hemm miktub bħalma rajna hawnhekk Alla qal li jerfa' l-milwi, mela kien milwija. Se noqgħod nara bl-għajnej spiritwali tiegħi li dritta. Allura użawha di, we have to use our spiritual eyes u l-immaġinazzjoni biex naslu, if you keep focusing, li jinti Alla għallek jekk inti milwi ħatiġi dritt. Mela jien ħanarani dritta miexja sa fej għandi nasal. Jekk jien naf x'qalinna aktar il-mulej, jekk għadni minix qed nara ċertu affarijiet, għadni qed niddubita, għadni ma nistax nifhem il-kelma t'Alla, ibqa' foka fuq li qallek li jekk għandek l-ispiritu tiegħu l-ispiritu tal-verità se jorik.
Ma li bqajt jiena naf kollox fisem Ġesu Kristu, għax l-Ispirtu tal-verità jgħix ġovija. Dak li jiena ngħid jagħmel differenza enormi, anki l-mod kif nara. Ġifieri, mela ibqa' iffoka fuq hekk, mhux the dark side, dik mhijiex talla. Mela l-Ispirtu, l-għajnej jaraw l-Ispirtu, jaraw the end of the, not the beginning, ġifieri the end from the beginning aħna ngħidu. Mill-bidu tal-ġlida tiegħek, mill-bidu tal-challenge, daqet nara kif ħadd ispiċċa. Grazzi mulej, no matter what il-kontrarji li qed nara, ma naf kif ħadd ispiċċa. Naf kif ħadd ispiċċa, naf li ħanasal in-naħa l-oħra. Għax għandi l-Ġesu fid-dajsa miegħi, bħalma kellhom id-disċipli, mal-tempata bħal dik, riqet, imma waslu. Għax kien hemm magħhom. Ġifieri, let's keep that in mind. Ħafna nies li ħarsu lej affarijiet żbaljati. U bekk jiġu d-dubju. Il-fokus importanti. U hekk tkisser l-effett tiegħek jekk tibqa' tħares fuq l-affarijiet ħżiena. Mela, il-fidi hija l-lingwa tal-qalb tagħna. Matthew 5:8 jedinna hekk. Ħen dawk li huma safja f'qalbhom, għax huma jaraw lil Alla. Issa, apparti li biex nidħlu l-ġenna irrid ikollna l-qalb safja tagħna, ma sax ikollna qalb evil u nittamaw li xi darba ħanidħlu l-ġenna. All right, nemnu l-kelma tal-Alla u nemnu jiġifieri jekk aħna ħanħallu qalbna ibsa għal ċertu affarijiet, ma tantx ħanaraw wiċċalla, imma taf li anki taħdem anki għalina fin-natural jekk qalbna tkun safja vera, għaliex naraw lil Alla. Għax fil-purità u s-safa tagħna, tara il-wedit tiegħu. Jekk int qalbek tibqa' safja, jekk il-qalb tibqa' pura, int m'għandekx jifixklek. Allura tara il-qawwa tal-Alla taħdem. Tara l-Alla kontinwament, ġifieri jar kemm ta' hija lingwa tal-qalb. Al kontrarju, il-qalb ibsa evil hija dik li għandha l-unbelief. Ħafna naħsbu li evil heart hija xi ħadd li jrid joqtol, xi ħadd li jobod, xi ħadd li jisraq. Taf li mhux hekk tgħid il-kelma tal-Alla ħammorru daqsxejn Lut 3, mmorru hemmhekk. Hebrews 3. Il-kelma tal-Alla tgħid f'Hebrews 3. Jekk immorru minn vers 7. Mela. Mela, vers 7. Għalhekk, isimgħuha, kif jgħid l-Ispirtu Santu, ġifieri dan l-Ispirtu Santu ta' qed jgħidu. Jekk illum tisimgħu leħnu, mela jekk illum il-mulej qed itina revelazzjonijiet ġodda, all right, la twebsux qalbkom bħal fjum l-irvel, jew it-tiġri fid-deżert bħal mamlu n-nies ta' qabilna. Sewwa, fejn ġarbuni mis-sirrijietkom biex jippruvawni. U raw kull ma miltjien, raw missew bidejhom, kull ma mel tul l-40 sena sħaħ. Ejjew ma naqgħux f'dik il-nażba li naraw kontinwament kemm hu tajjeb Alla. Iwedna u nibqgħu nġarbuh bin-nuqqas ta' fidi. Għalhekk jien stmerrejta lil din il-ġenerazzjoni u għedt daw dejjem mitlu fejn f'qalbhom l-qalb. U ma marfux triqati, mela il-qalb bħalma qegħdin ngħidu biex taraf timxi fi triqatu, biex taraf taf x'qed jedinna l-istruzzjoni li jtik x'għandek tagħmel kif teħħendilja l-affarijiet. Oraj, il-qalb titkun miftuħa without any unbelief u ma nġarbux l-Alla. Il-qalb hija neċessarja li tkun sew għax ara xi kompli jgħid. U ma marfux triqati. U hekk ħlieft. Waqt il-korla tiegħi dawn ma jidħlux fil-misriħ tiegħi, jiġifieri għaddihom mistrieħ. Jekk aħna naqgħu fil-kategorija tal-unbelief kemm ikerata li jkollok dubju, ma tistrieħx. U vera, id-dubju xi jagħmlilna? Turment.
torment, ma jħallikx kut. Meta l-kelma tedinna, the joy of the Lord is your strength. Il-ferħ tiegħu li l-ekitik is-saħħa. M'għandniex nambu stress. Dil-kwalità dika xaġa tad-dinja. Sewwa. Ġifri, hemmhekk għalinna hekk li f'waqt il-korla tiegħi dawn ma jidħlux fil-misriħ tiegħi, mela hemmhekk rajna, anzi nistgħu nibqgħu sejrin naqri ieħor, ħut jaraw li f'ebda wieħed minnkom jkompli jedinna ma jkun hemm qalb imħassra biex għax nobot, għax tiltilħija, għax irrid nara ċertu affarijiet u għax irrid immur. Le ta' bin-nuqqas ta' twemmin. Ħud qed idhom oqgħodu attenti li qalbkom ma titħassarx. Bin-nuqqas ta' twemmin li jwassal għal firda mill-Alla ħaj. Mamma mija, ġifieri meta naqgħu fid-dubju, meta ma nibdux nemmnu qegħdin inġibu din il-pożizzjoni f'ħajjitna. Imma għamlu l-qalb lil xulxin. Grazzi mulej, għalhekk qegħdin hawn ġew. Qed nagħmlu l-qalb lil xulxin. Kull jum sakemm inkunu għadna nistgħu ngħidu llu biex ħadd minnkom ma jiġġarraf mid-dnub u jwebbes qalbu. Oħra di. Mela meta naqgħu fid-dnub qed niftħu il-Satana b'affarijiet li mhux suppost nagħmlu, qed inwebbsu qalbna ta' u qed naqgħu f'din il-kategorija fejn Alla qed jgħid int ma raftix triqati. Int qed tiġi mqarqaq, ma raftix triqati. Għax aħna għandna sem fi Kristu jekk inżommu sħiħa sal-aħħar it-tama li bdejna biha li kellna fil-bidu. Għaliex għax ħafna drabi bija nibdew bit-tama aħna. Sewwa, rajt, emminna, u mbagħad għandna dik it-tama, dik il-fervent, l-expectancy, imma mbagħad as we go along. Għax tibda ġejja xi naqa' persekuzzjoni u xi naqra kontroversjonijiet, it-tama bye. U mbagħad jidħol id-dubju, tibbis qalbna u ma nibdew naraw xejn. Dik li jiġri. Bib infetaħ lix-xitan. U min huma dawk li semgħu? Jingħad fl-Iskrittura. Jekk illum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal fjum l-irvel, u min huma dawk li semgħu u qagħmu kontrih. Mhux dawk kollha li ħarġu mill-Eġittu bis-saħħa ta' Mosè. Issa daw ħarġu mill-Eġittu bis-saħħa ta' Mosè. Aħseb war kemm aħna kontabbli aħna li ħriġna mill-Eġittu bis-saħħa ta' min? Ta' Ġesu Kristu. Alla nnifsu. Mhux dawk kollha li ħarġu mill-Eġittu bis-saħħa ta' Mosè u lil min stmerra l-40 sena. Mhux lil dawk li dimbu u li t-sma tagħhom waqgħu mejta fid-deżert. U għal min ħalef li ma jidħlux fil-misriħ tiegħu, jekk mhux għal dawk li ma rridux jisimgħu. Hekk naraw li huma ma setux jidħlu minħabba fin-nuqqas ta' twemmin tagħhom. Jiġifieri d-diżastru kollu, mamma mija, għax kellhom nuqqas ta' twemmin. Kemm ġab gwaj. Jiġifieri meta aħna qegħdin nagħmlu konferenza bħal din, l-aħwa, ejja ma nieħduwix for granted da. U niġu u terġa' tmur u tiġi oħra sen oħra, ejja ngħidu isma' minn hawn irrid noħroġ. Mhux bħalma tħall żgur, anzi irrid noħroġ ħafna aħjar, all right. Irrid inkompli nikber u nara l-frott u nara dak li Alla għandu għalija. Diet tkun l-attitudni jekk irridu dil-konferenza sarraf xi ħaġa għalina. Sewwa, mela hemmhekk rajna il-purità tal-qalb. Ovvjament, il-fidi għandha vuċi. Il-fidi għandha vuċi. F'Salm 103, jedinna ċaru tont, xiġifieri. Vers 20, birku l-mulej anġli tiegħu kollha, setana u qawwija li tagħmlu r-rida tiegħu, malli tisimgħu leħen il-kelma tiegħu. Mela isma' meta l-anġli jisimgħu leħen il-kelma tal-mulej, ħajaħdmu. Jekk mhux se jisimgħu il-kelma, mhux ħajaħdmu, mela il-vuċi anke tkun tiegħek u tiegħi u ta' kulħadd, jekk kien tal-kelma talla, ħatamel l-istess effett. Mela, ejwa, il-fidi ma tistax you just know li hemm miktub. Alright, jew just għax qed naqra u nibqa' siket, we have to speak. All the time. Jaħasa Ġesu għalhekk kien jagħmel il-mirakli għax qalilna. Jiena ngħid biss dak li jgħid missieri.
Ġifieri għalhekk irnexxa. Imma ħafna drabi kemm imparlaw żejjed, mhux. Ma tibqax il-kelma tal-Alla biss toħroġ minn fomna. Mbagħad niskantaw kif ma narawx mirakli. Mela dik Psalm 103, Psalm 39 verse 4 jgħid tħeġġet qalbi ġewwa fija, tħeġġet bħalma mledda lodu bil-kelma tal-Alla qed tagħmel issa. Il-qalb titħeġġeġ jekk kontinwament inkunu f'din il-preżenza. Hekk qed tinnotaw. Faċli biex inti mbagħad meta ismawha tħeġġet qalbi ġewwa fija. Għal ħsib biss anke qiegħda kwiet hemm tisma'. Fim, għal ħsib biss nar tkebbes fija. Hekk qed tirċievi bħalissa n-nar qiegħed ikebbes fik, imbagħad inħall lil sini u jienet. Jiġifieri jekk aħna kontinwament il-kelma tal-Alla għaddejja d-dar. Kull fej kolli l-okkażjoni il-kelma tal-Alla għaddejja, il-qalb tiegħek titħeġġeġ u tkun taf kif, toħroġ il-kelma tal-Alla minn fommok. Anke you answer someone, you answer with the word of God. Fim, għaliex, għax hekk jiġri qed jgħidlek bil-kelma tal-Alla, l-mument li inti titħeġġeġ daqstant, awtomatikament tibda toħroġ minn ħalqek. Dawn huma minn xi xandar rridu nkunu persważi jaħwa mhux ġast qed nismagħhom u mbagħad jibqgħu għaddejjin. This is our lifestyle. Hemm Galatin 3 vers 5. Meta Alla jagħtikom l-Ispirtu u juri s-seta tiegħu permezz tagħkom, halleluja, dan isir bis-saħħa tal-opri jew bis-smigħ tal-fidi. Kif isir da? Ovvjament li bis-smigħ tal-fidi, għax xi ħadd ikun xandar, għax xi ħadd ikun iddikjara, għax xi ħadd ikun profetizza. Allura l-fidi tkellmet. U l-mirakli jsiru. Mela il-fidi għandha l-vuċi. Ġesu għamel il-mirakli b'dan il-mod, sewwa, għax meta tkellem il-lingwa tal-fidi. Alla semgħu u għamel il-mirakli. Għaliex, xtejt Ġeremija 1:12. Alla jħabbrek biex kelmtu sseħħ. Jiġifieri ma jistax ikun li jekk inti qed titkellem il-kelma tal-Alla jibqa' kollox kif inhu. Xi ħaġa se jsir. Issa, l-iżball li ħafna nagħmlu, alright, li ħafna drabi nistennew li għax iddikjarajna u għax tkellimna, nistennew u nfasslu kif Alla se jtina, kif Alla se jwassal dak li aħna rridu. Allura il-moment li jibda jtina dak li għandna bżonn ma nirċivuhx għax nibdu nimmaġinaw f'pakkett ieħor aħna. Imma dik hija ħażina meta m'hemmx ir-relazzjoni, l-intimità tal-Alla. Għaliex? Għalhekk Ġesu jedilna isma'. Inti ir-relazzjoni li rrid miegħek qed inħabbatlek iftaħ. Qed nisma' preach milux. U xi ħadd semma dik l-illustration ta' fejn Ġesu qed iħabbat mal-bib, ġieli rajtuha dik l-istampa, Ġesu qed iħabbat. Inti pastor kont tajtna mag, hekk qiegħed bisimna fuq. Jekk u mort niċċekkja ta' għax da beda jgħid għalhekk tinnota in-naħa ta' Ġesu m'hemmx pum. Qiegħed in-naħa l-oħra. Għaliex? Għax ma jiftħux ta' tiftħu int. Ġifieri il-pum qiegħed in-naħa l-oħra u jħabbat. Imma huwa int li tiftaħ u mort ta' nara u vera. M'hemmx pum in-naħa ta' Ġesu iħallinna l-libertà. Iħabbat jaħasra, imma int tiftaħ. Int tiftaħ. Ġifieri mela allura dik l-intimità, f'dik l-intimità ħajkellimna. All right, issa, x'jista' jtina f'dik l-intimità? Jista' jtik kelma mill-Bibbja. Jista' jtik rejma word. X'inhi rejma word? Tafu x'inhi rejma word? Tkun kelma għalik diretta li jtilek biss. Meta inti tkun fl-intimità u jurik it-triq ta' kif inti ħatasal fis-sitwazzjoni speċifika tiegħek biss. Ġifieri hija importanti li jidlilek se jurik kif teħendili dik l-affari. Issa, jekk int widnejk l-ispiritwali mhux miftuħin, dik it-triq ħatimmissja.
u tista' mhux tittama, u tista' mhux tiddikjara, taf li anki x'tiddikjara jtik. Jiġifieri aħna nistgħu naqbdu kemm l-Iskrittura rridu, imma what works is dak li hu jtik dak il-ħin. Il-kelma li jtik, it's the one word that will change your life. Dan huwa talim. All right, mhux just we believe, imma dan huwa talim li se jwasslek biex tara il-manifestazzjoni. So, mela, issa, ħanaraw qabel nagħlqu daqsxejn. Nej min nies fit-Testament l-Antik li qatt li talbu, all right, imma xorta kellhom jgħaddu minn ċertu affarijiet, imma Alla ma nesihomx. Ġifieri xorta raw ir-riżultat li kieku aħna forsi wara li tlabna bħalhom konna nistennew xi ħaġa oħra, imma daw baqgħu konsistenti. Kienu jafu Alla xi jrid minnhom u baqgħu hemm. U hekk irridu nkunu aħna. Mela ejja mmorru, mor Daniel. Daniel huwa ktieb li ovvjament sabiħ immens. Dak Daniel inissel fik mhux fidi biss imma dak l-ispirtu ta' excellence fih Daniel. U fil-fatt hekk tgħidlek il-kelma ara jekk nibdew minn vers 4. Daniel 6 vers 4. Dan Daniel isimgħuha kien jinqala ħafna tassew u għadda lil prefetti u s-satrapi huma dawk li jġbru t-taxxi u jżommu l-ordni kienu l-oħra. Għax kellu fih spiritu mill-aqwa. Bl-Ingliż jgħidlek an excellent spirit. U hekk li s-sultan għamel il-ħsieb li qiegħdu fuq is-saltna kollha u daw mhux bithomx din l-affari għax għamlu minn kollox biex iġibuh fl-inkwiet x'ma qalulux. Imma hu dejjem kien jibqa' dej u jawri l-frott dak l-ispirtu ta' eċċellenza li kollu. Imma hekk imorru vers 7 mbagħad jgħidlek b'saħħna kbira fuqhom dawk il-prefetti ġifri ġej l-inkwiet, ġej il-persekuzzjoni. Alla volja kien bnidem ta' talbu, bnidem committed, Daniel, imma b'saħħna kbira fuqhom dawk il-prefetti u s-satrapi marru jaġġlu flimkien għalant is-sultan. Right, ħanibdew, leave coming. U qalulu, Sultan Djarju, jalla tgħix għal dejjem. Il-prefetti tas-saltna, l-kapijiet u s-satrapi, il-kunsillieri u l-gvernaturi, il-koll jaqblu ara s-saltna tal-ħażen hemm il-qbil, il-koll jaqblu bejniethom li s-sultant jagħmel digret u interdett sħiħ biex jekk xi ħadd fi żmien 30 jum jitlob lil xi alla jew lil xi bniedem ieħor ħliefek li s-sultan di prattikament dit toġbu sewwa fajn ħbit tidher xi ħaġa sabiħa. Sultan jixtuħ fil-ħofra tal-iljuni. Issa, sultan oħroġ interdett u firma d-dokument. Hekk li ma jkunx jista' jitbiddel araw kemm sottili l-affari ta' ma jkunx skont il-liġi tal-poplu tal-medja u l-Persja li ma tistax titħassar. Exactly. Mamma mia, il-mulej meta jagħti kelma ma tkunx għal xejn laħwa. Bħalma qed jiġri issa sottili iva jifhimha min irid. Sewwa, mela, għalhekk is-Sultan Djarju iffirma d-dokument u l-interdett biex joġobhom. Daniel, il-bnidem talla, grazzi mulej, ejja l-kull kemm aħna ngħidu we are the children of God u dali ħanaraw aħna jseħħ fil-ħajja tagħna, grazzi Ġesu. Għalhekk Daniel sar jaf bid-dokument iffirmat b'dana kollu baqa jagħmel passoltu. Mela l-aħwa ejja nibqu nagħmlu passoltu. Ara la tħarsu lem u la għażla, ibqu għamlu passoltu. Grazzi Ġesu. X'kien jagħmel? Kien jidħol id-dar fejn kellu t-tieqa miftuħa l-darb'oħra, grazzi mulej għat-tieqa. Fejn kellu t-tieqa miftuħa fil-kamra ta' fuq, tħares lejn Ġerusalemm. 3 darbit kull jum kien jinżel għall-kubteħ u joqgħod jitlob u jfaħħar lill-Alla tiegħu. Ġifieri f'dak kollu li kien qed jinħema, whatever, dak li qed jinħema bħalissa, ejja l-koll nibqu għaddejjin, għas-soltu waħwa. All right. U hekk għamel Daniel issa,
Naqbżu, verse 17. Imbagħad is-sultan ta' ordni, all right. Mela, all right, saret u marru rrapportaw li dan Daniel qed jikser il-liġi. Li sabuħ qed jitlob u l-imbagħad daw iġalu lis-sultan biex inqassar jieħu passi fuq dak li hu stess issa wiet. Ma setax imur lura. U vers 17 jgħid imbagħad is-sultan ta' ordni biex iġibu lil Daniel u tefuh fil-ħofra tal-iljuni. Tefuh. Alla volja talab. Alla volja kien raġel with an excellent spirit. Alla volja kien bniedem ta' commitment. Imma tefuh. Issa kieku forsi aħna ngħidu ma la talab għaliex ma semawx. Xorta kellu jduq id-dungeon u kellu jduq l-iljuni jduru miegħu. U s-sultan qabad u qal lil Daniel ħajja ħilsek Alla tiegħek li lilu dejjem taqdi. Ġifieri dak kien jara l-excellenzi li kellu da. U minn fommu stess ħarġet profezija. Thank you, Jesus. Res u ġebla quddiemu, res u ġebla qudduha mad-daħla tal-ħofra u s-sultan għamilha fuqha. Il-marka bis-siġil tiegħu u s-siġil tal-barat tiegħu ħalli ma jinbidel xejn minn dak li hu ddeċida fuq Daniel. Imma aħna narafu x'ġara. Min għalih tista' mhux tagħmel is-siġil. U l-marka għax ma nbidel xejn. Dak li talab Daniel u dak li ddikjara s-sultan seħħ. Għax Daniel propju l-iljuni ma għamlulu xejn. Ġifieri imma it-talba nstemet. Alla onoraħ il-talb bniedem imma xorta għadda minn dak li xiex kellu jgħaddi. Ġifieri se taqqa ta' qalbu, se talla qal isma' kieku ried ma jdowqux dak il-qata għax nimmaġinaw xi naqra qata kellu għad dawk l-iljuni ġejjin kontri jaħsewha, imma jkomplu naqraw jedinna daw bdew imelsuh. Mhix tal-li ma gidmuħx u ma kiluħx. Imma kalmuhom u bdew imelsuh kemm hu kbir Alla tagħna. Jiġifieri meta aħna nafdawh imur far and beyond all that we can expect or even pray. Dakka huwa Daniel, imma mbagħad kellna wkoll lil x'ismu għaw, lil Joshua. Joshua. Kemm inħobb nisma' fuq dan. Dan tinsewx kien dak il-leader li ġi wara Mosè. Issa Mosè kien dak il-bniedem, il-kelma tgħidlek f'Dewtoronomju 34, jekk aħna mmorru naqra hemmhekk ftit jgħidlek, Dewtoronomju jgħidlek li imma Dewtoronomju 34 vers 10. Imma qatt iżjed mader f'Iżrael profeta bħal Mosè li l-mulej kien jaf wiċċ imwiċċ. Ħadd bħalu għas-sinjalu l-Eġibijiet kollha li taħ jagħmel il-mulej fl-art tal-Eġittu kontra l-Farawn u l-qaddejja tiegħu kollha wartu kollu. Ħadd bħal Mosè għall-emejjel kollha ta' qawwa u ta' biża' kbir li jagħmel quddiem Iżrael kollu. Ġifieri hawnhekk għandna lil Josué. Irid jidħol fi żarbun ta' dan il-lider kbir. Ġifieri meta Alla sejjaħlu, immaġina kien daqsxejn imwerwer u intimidat. Fil-fatt għandna l-kelma imma ma qatax qalbu ma qatx iħares lej kemm ħajaqaċċajt, kemm hu weak, se jagħmlu bih in-nies issa dak in-nies li kellu, jafx nies kellu mimlijin idolatrija u problemi, in-nies li kellhom sewwa. Imma ħajja naraw x'qallu Alla biex lilu żamma jneħħu iffoka fuqha u ma qatax qalbu. U hekk immorru Josué 1 vers 5. Ħadd ma jaqaflek kemm iddum ħaj. Allu Ġesu. Alla, bħalma kont ma' Mosè, mal-kbir Mosè, hekk jien inkun miegħek. Alla m'għandu wiċċ ħadd. U l-iktar meta jsejjaħlek għal xi ħaġa, ċert li ħajtik dak kollu li jkollok bżonn. Ma nħallikx u ma nitilqekx. Għamel il-ħila u qawwi qalbek. Għax int tqassam din l-art li nħlift lill-missirietom li nagħtihom. Biss tittamel il-ħila u qawwi qalbek
U qis li tagħmel il-liġi kollha li ordnalek Mosè. Il-qaddej tiegħek la tilwix minna, la lejn il-lemin u lanqas li jixxelluk biex ikollok ir-risq f'kull ma tagħmel. Ara, kbira kemm kbira l-persekuzzjoni, kbira kemm kbira ċ-challenge. L-għanna l-alla maħna, xejta ma jista' jkun kontra tagħna. Hawnhekk qegħdin naraw ċaru tont li l-mulej qed jgħidlu għamel kuraġġ, għax hekk tisma' minni ħajkollok risq. U mbagħad kompla jgħidlu, imma ma jitbiet qatt il-ktieb ta' din il-liġi minn fommok. Mela mhux aqraħ biss, il-ktieb irid ikun fommok qed jgħidlu, fommok. Ma jitbiet qatt minn fuq. U waħseb fuq u lejonar, immeditaħ. Immeditaħ il-ħin kollu biex taraf tagħmel kull ma hu miktub fih u hekk tirnexxi femilek u jkollok ir-risq. Qed itina dettalji l-mulej kif naraw dawn il-wedid tiegħu, il-barkiet tiegħu. Sewwa hemmhekk għandna il-Joshua. Hemm ħafna toħrajn imma ma tistax toqgħod issemmi, issa ħansemmi biss il-Ġesu. Ħalli nkunu nistgħu nagħlqu nagħlqu bil-kbir. Ġesu, fiex jidħol? Daw kienu istruzzjonijiet fit-Testament l-Antik, u grazzi għalihom għax nitalmu ħafna minnhom. Imma llum jien u int x'għandna? Illum għandna istruzzjonijiet u prinċipji oħra li kollha qegħdin fi Kristu Ġesu, halleluja. Fis-salib ta' Ġesu Kristu. Li nafu li qegħdin hemm, li naqrawhom, all right, imma mhumiex biżejjed. We need action. Alright, irridu l-azzjoni, alright, li fi Kristu permezz tas-salib. Isma' kollox mitmum. Ejja noqogħdu attenti kif nitolbu. Ġesu meta kien fuq is-salib, ktibta biex nara sew. Għajjat il-kelma tetelestai. Wow, kemm sabiħa. Għajjat biex tisimu d-dinja kollha għajjat. It is finished. Mitmum. Xiex mitmum? Xiex? Ir-rebħa tiegħu tiegħek, halleluja. Dak kollu paid in full. Ġifieri jagħmel x'jagħmel l-għadu. Fis-salvazzjoni li ġabilna Ġesu Kristu. Għandna kollox. It is finished. Ejja naqraw Kolossin 2. Issa rridu nimxu mod ieħor milli mexaw fit-Testament l-Antik, Colossians 2. Mela. Colossians 2, 3 and 5. Fih hemm moħbija it-teżori kollha tal-erf u l-aqal. Dan qiegħed ngħidulkom biex ħadd ma jqarraq bikom bi kliem fieraħ. Ħallukom mill-paroli żejjed tan-nies li minn għalihom għandhom xi erf, hekk ma jkunx l-erf talla taċċettawx. Jekk jien minix f'nofskom b'ġismi qalilhom Pawlu, ninsab magħkom bruħi, nifraħ meta narakom iġġibu ruħkom bl-ordni u sħaħ fil-fidi tagħkom fi Kristu. Kif bdejna il-lifestyle tiegħek tkun b'ordni u bi prinċipju. Mela dika jekk immorru 13-15 fl-istess skrittura. Kontu mejta, dali ġabilna Kristu. Dali qegħdin issa ngħixu. Kontu mejta minħabba dnubietkom u għax ma kellkomx iċ-ċirkonċiżjoni f'ġisimkom, imma issa Alla tagħkom il-ħajja flimkien ma' Kristu. Da jfisser is-salib. Ħafrinna dnubitna kollha. Ħassar il-kont tad-dejn li kenna. Bl-obbligi li kien hemm kontrina neħħih min-nofs u samru mas-salib. Iktar minn hekk, neżza l-prinċipati u s-setat. U għamel wirja minnhom quddiem id-dinja u karkarhom warajh fit-trionf tiegħu bi Kristu. Wow, xi skrittura dik. Ħafna tarhom bis-salib. Monqu, ħafna jkollu. Imma jafu x'qed iġorru. Taf x'qed iġorru meta tilbes is-salib. Hekk ħad tilbes
xi ġojjel jew xi ħaġa xi aħjar minn kollox is-salib anzi, imma għalina l-Kristjani nafu x'qed inġorru. Wow, dak is-salib. Kif ħanamel jien biex dan is-salib li qed inġorr ingawdi dak kollu li ġab għalija, dak kollu li għadda minnu Kristu għalija fuq. X'qal xiex qal u mitmum. Kollox. Ir-rebħa tagħna l-ewwel nett midnu bħalma rajna li aħna on the way to heaven. Grazzi Ġesu. U min ma jafx siraf li jint on your way to heaven. So, xiktar ħelsek minn dak kollu li hu ma jridx. Jekk naqraw il-kelma talla, nemnuha u bil-fidi kollha napplikawha f'ħajjitna, m'hemm xejn li Alla ma jista' jibdik. M'hemm xejn li se jżomm lura għax hu jħabbrek biex kelmtu isseħ. Mela, number 1, ma niftħux bibien lid-demonju bidnub. So, inkluż in-nuqqas ta' fidi, number 1 dik. Number 2, distrazzjoni għandha ħabta tiġi eżatt meta l-iktar li għandna bżonn inkunu focused. Ġifieri noqogħdu attenti anke f'dan iż-żmien tal-konferenza, alright, fejn qegħdin niġu mitmuha il-kelma talla kontinwament biex ma jneħħinniex il-focus minn hemm. Number 3, Alla diġà ħejja għal ħelsien bħalma rajna tagħna. U din għandha tkun konvinzjoni għalina. Mela x'jiġri x'ħanamlu jekk għaddejjin minn xi ħaġa li iktar ilha għaddejja, xi ħaġa li għandha id-delay, xi ħaġa li qisha mqabbda, ma nistgħux neħelsu minnha. Id-dilja mal-eruq l-ewwel, mhux mal-lif, mhux mal-weraq. Ġesu meta seħet is-siġra seħitha mill-eruq biex m'għamletx frott iktar. Mela aħna mhux inħarsu lejn ċirkostanzi li jidhru. Meta nidħlu fil-preżenza tal-mulej neddu lek m'hemm xi ħaġa mhux qed nifhmuha għaliex imwaħħlin. We just pray that he would reveal, expose what's hidden. Biex imbagħad aħna nimxu minn hemm. Imbagħad il-weraq jimutu jekk inti tiddilja mal-eruq. Sewwa, mela dik għattilet l-aħħar waħda saqsi li l-Ispirtu tal-verità jurik kif u fejn il-problema li għandek bdiet u ċedi u sottometti għal dak li jirrivelalek. Għaxek mbagħad mhux jibda jorik u le ma sax ikun. U le mhux dik. Għax aħna nkunu fassalna xi ħaġa oħra minn fejn iridu ngħaddu jew kif ħanneħħendiljaw l-affari. Ejjew warbu din għax di pride, Di pride u tħallina hemm imwaħħlin. Mela hijiex indiema li jurik, għax jaf jurik isma' tittindem. Jaf jurina tittaħfer il xi ħadd. Affarijiet ħajurik daw huma r-roots ta' fejn ma jidrux. Ribellioni jew diżubbidjenza li qegħdin fiha jorihomlok u kemm jorihomlok jekk verament tfittxu. Billi nirrabjaw u noffendu lil nfusna l-aħwa mu ħajinbidel xejn. Imma jinbidel jekk nissottomettu ruħna, numiljaw ruħna biex blerf u with a spirit of an excellency kif kien Daniel nimxu fit-triq li aħna nafu li Alla għandu għalina. Issa. Il-messaġġ kien dak biex waqt li għaddejjin din il-konferenza u nibdaw nisimgħu il-veritajiet tal-kelma tal-mulej u nemnuhom, jiġri kontrihom. We have to be steady, all right? Dak li nitolbu hemm it-tama li titwassalna liħ ma ninsewix di għax dik kienet it-tema it-tama li se twassalna għal dak li l-fidi qed turik. U dilla scripture Deuteronomiu ħanalqu biha ħalli dak il-bniedem li llum forsi qed jgħid ma jiena waqgħet fihom daw il-wara sa nagħmel issa. Qed ngħixek. Mela 30, verse 9. Ara xejt. Anzi, verse 8. U inti terġa' tisma' l-kelma tal-mulej tibżax. Jekk aħna waqajna, qegħdin ikollna l-kelma tal-mulej kostantanjament tqawwina. U tagħmel l-ordnijiet tiegħu li hu qiegħed jordnalek illum. Ġifri jekk intom minn daw it-tlet
daw 3 preachers li smajna llum. Xi kelma waħda mqar minnhom, rajt tara, di vera misset lili. Allura qed jgħidlek isma' dak li inti smajt illum għamlu. Għamlu. U l-mulej Alla tiegħek, taf x'jagħmel? Ifawrek bil-ġid f'kulma jagħmlu jdejk, number 1. Ifawrek fil-frott ta' ġufek, fil-frott tal-bejjem tiegħek, fil-frott ta' artek, whatever l-erja tiegħek hi, sewwa. Għax jerġa' l-mulej jifraħ bik u jagħmel il-ġid miegħek bħalma kien jifraħ b'missirietek. Jekk inti tisma' il-kelma tal-mulej Alla tiegħek u tħares l-ordnijiet tiegħu u l-liġijiet miktuba f'dan il-ktieb. Jekk terġa' lejn il-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha u bruħek kollha. Ġifieri, ħanaqra daqsxejn għax qabel nalaqa. Għax tant qiegħda isimgħuha bil-message. Ara kif qala. And you will make a new start. Mela dak il-bniedem, rajt li qed jgħid irrid nibda bidu ġdid. Now is the time. You will make a new start. Listening obediently to God, għax qed tisma' x'qed jgħid Alla. Keeping all his commandments, all, mhux nofshom, ġifieri whatever he choose to show you, that I am commanding you today. God, your God, will outdo himself. Taf x'inhi? God will outdo himself. M'hemmx limit x'jista' jagħmel miegħek in making things go well for you. You will have babies if you want them, whoever wants them. Get calves. So, għal min irid. Grow crops and enjoy all around good life. Ġifieri f'kull erja se jmiss. Yes, God will start enjoying you again, making things go well for you, just as he enjoyed doing it for your ancestors. Imma m'kundizzjoni. But only, ċara qiegħda, if you will listen obediently to God, your God, and keep the commandments and regulations written in this book of Revelation. Ġifieri ma nistgħux ngħaddu minn dan il-ktieb. Anki għalikom intom li qegħdin tisimgħu fuq Facebook. Hekk inti m'intix qed taqra x'hawn miktub, da ma joħodx għalik ta'. Għax qed jgħidlek hawnhekk, Alla jimxi hekk ma' daw in-nies li they keep li jżommu dak il-kmand u r-regulations li hemm f'dan il-ktieb. Nothing half-hearted here, m'hemm xejn ta' nofs qalb u ta' bil-fors. Bħalma rajna l-qalb hija importanti. You must return to God, your God, totally, heart and soul, holding nothing back. Hallelujah. So, dak kien il-messaġġ li l-mulej oġbu ipoġġi f'din it-tielet session. Nirringrazzjaw l-Alla lih. Qabel xejn nixtieq li nitolbu il għaliex ovvjament it-talb huwa li ċaqlaq kollox dak kollu li aħna ġejna mitmuwin, issa rridu, right, we release it, we pray, dawk li qed jarawna fuq Facebook, aħna nedulkom komplu segwu dak kollu li qed isir hawnhekk. Hawn xi ħadd ġdid u jew qiegħed għall-ewwel darba llum hawn? Le. Għalikom li ma nafx forsi qegħdin fuq Facebook u qegħdin tarawna għall-ewwel darba, ħanamlu talba għalikom biex dak li smajtu isir il-lifestyle tagħkom bħal medna permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. U tgħid din it-talba warajja, Missier Qaddis, nirringrazzjak li inti oġbok illum tatini din il-grazzja li nisma' l-verità tal-kelma mqazza tiegħek, orejtni minnu Ġesu fil-verità u jiena nitlob lilek mulej Ġesu biex taħfirli in-nuqqasijiet kollha tiegħi, ir-rebellioni tiegħi, id-dnubiet tiegħi kollha. Illum naf li qed niġi akkantabbli għax qed insirna fil-verità li mingħajrek ma nistax insalva mulej Ġesu.
Mr. Qaddis nirringrazzjak għall-ibnek Sidna Ġesu Kristu. Nitlob ukoll għall-qawwa tal-Ispiritu Santu biex tiġi fija permezz ta' dan il-talb li qed nagħmel u nirringrazzjak mulej Ġesu li llum għamiltni parti mill-familja tiegħek u nirċievi dak kollu li smajt għall-glorja tiegħek f'isem Ġesu Kristu, halleluja, nsellmulkom u nħeġġukom biex komplu għaddejjin għall-konferenza kollha għax dan huwa biss il-bidu, halleluja. Mela, kont se nagħmel it-talb.